Karmenu Vella se jkun l-ewwel nominat tal-Kummissjoni Ewropea li se jidher quddiem il-Parlament Ewropew għas-sessjoni magħrufa b'mod popolari bħala grilling. Dan jekk nhar il-ħamis il-Presidenti tal-Grupp fil-Parlament Ewropew japprovaw skeda li għalissa hija waħda proviżorja. Karmenu Vella mistenni jidher quddiem il-Kumitat Envi responsabbli mill-ambjent, is-saħħa pubblika u s-sikurezza tal-ikel u l-Kumitat PEC responsabbli mis-sajt. Is-sessjoni mistennija ddum 3 sigħat u tibda kmieni wara nofsinhar. Fl-istess ħin ta' Vella se tkun qed tidher quddiem kumitat parlamentari ieħor Cecilia Malmstrom in-nominata tal-Gvern Żvediż. Tkellimna ma' Peter Aġus, kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. Wieħed jistenna allura li sa 3-7 ta' Ottubru jkunu saru l-hearings kollha u minn hemm l-MEPs jibdew il-proċedura biex japprovaw o meno il-kummissarji fil-kumitati rispettivi. Ma' Peter Aġus kellimna wkoll dwar il-fatt li Karmenu Vella se jkun l-ewwel wieħed li jidher quddiem il-Parlament Ewropew. Huwa vera li il-portafoll ta' Karmenu Vella bħal ħafna portafolli oħrajn ovvjament jirrikjedi studju fid-dettall ta' ħafna oqsma ta' politika. Karmenu Vella biex nagħtu indikazzjoni tal-amplessità ta' dan il-portafoll ikun responsabbli mill-implementazzjoni u s-sorveljazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea ta' aktar minn 200 liġi fil-qasam tal-ambjent, ġifieri qed jista' jimmaġina kemm hemm aspetti settorjali li wieħed jista' jidħol fihom dan il-hearing. Minkejja dan kollu Peter Aġus żied li forsi l-aqwa tħejjija li Vella għandu għal smigħ bħal dan huma 30 sena esperjenza li għandu fil-politika. Aġus spjega li wara li ssir analiżi ta' smigħ il-kummissarji jkunu approvati fil-plenarja li ssir fil-ġimgħa tal-20 ta' Ottubru. Dan anke għaliex il-Kummissjoni Ewropea ta' Jean-Claude Juncker trid tibda taħdem fl-ewwel ta' Novembru.